Jeffrey Pulcin Orlando għalli huwa ser jibqa' affukat fuq il-laqgħa tal-eżekuttiv ta' nhar it-tlieta. Saħaq li m'għandux dubju li l-Partit Nazzjonalista nhar it-tlieta ser jieħu deċiżjonijiet adegwati għaliex ma jkun hemm l-ebda deċiżjoni differenti minn dik li qed jistenna huwa fir-rigward ta' Richard Kakija Caruana. Dwar id-deċiżjoni mħabbra mill-Prim Ministru, Pulcin Orlando rimarka li huwa kien diġà ddikjara li mhux ser ikun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Madankollu żied li jħares il quddiem lejn żmien meta jkun jista' jerġa' jikkontesta elezzjoni ġenerali fisem il-Partit Nazzjonalista meta l-klikka tal-lum tkun tneħħiet u l-affarijiet ikunu rranġaw. Sa dan it-tant Pulcin Orlando ddeskriva bħala redikolu inċident fejn l-uffiċjali tas-sigurtà li kienu miegħu ma tħallewx jidħlu fil-bini tad-dar ċentrali qabel ma bdiet il-laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista. Pulcin Orlando qal li żewġ uffiċjali tas-sigurtà li kienu miegħu jintużaw b'mod regolari bħala uffiċjali tas-sigurtà mill-Partit Nazzjonalista. Minkejja li dawn in-nies ilhom snin jattendu d-dar ċentrali, illum twaqfu minn persuni li bilkemm jersqu lejn id-dar ċentrali li iżda jappartjenu lil ċerta klikka, saħaq Pulcin Orlando. Illi staqsa jekk uħud minn dawn in-nies għandhomx proċeduri kriminali pendenti jew rekord kriminali. Minnaħa tiegħu Ġesmond Muljet għalli lealtà ma titkejjilx fuq il-bażi ta' vot wieħed. Żied li kien hemm ħafna okkażjonijiet fejn huwa kellu diffikultà jimxi mal-linja tal-partit, iżda għamel hekk, anke jekk iż-żmien taħ raġun bħal fil-każ taż-żieda ta' 500 euro li ħadu l-Prim Ministru u l-Ministri u tal-Power Station ta' Dellimara li issa l-Gvern irid jaqleb għal gass. Muljet qal li d-deċiżjoni tal-Eżekuttiv għalih ma tagħmilx differenza għaliex diġà qal li mhux ser ikun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja wara li bħal oħrajn huwa safa mod il-ġemp fil-Partit Nazzjonalista mingħajr ebda tort. Waqt li qal il-Partit Nazzjonalista mel pass lura bid-deċiżjoni li ħal eżekuttiv, Muljet żied li wieħed issa jrid jara ser jiġri fil-Parlament jekk dan fil-fatt ser jerġa' jitlaqqa f'Ottubru.